The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Illum ġejt sa wiet iż-Żurrieq. Tafu ma liema lokalità tagħmel wiet iż-Żurrieq jekk hux maż-Żurrieq jew mal-Qrendi? Nispera li ma nibdix xi ġlieda. L-att tal-Kunsilli Lokali tal-1993 stabilixxa iż-żona ta' wiet iż-Żurrieq u l-Blu Grotto mal-lokalità tal-Qrendi. Għalkemm forsi l-isem jassumi illi jmur mal-lokalità taż-Żurrieq. Iż-Żurrieq ukoll huwa villaġġ sabiħ li sejrin inżuru minn hawn ftit ħin ieħor, imma issa għallum sa nkun qiegħda nesplora din iż-żona ta' wiet iż-Żurrieq. Oriġinarjament imsejjaħ wiet Ħoxt, wiet iż-Żurrieq u porch kejken li jinkludi fih il-ħnejja jew kif jafuha ħafna il-Blu Grotto u jasal san-naħa ta' Ħaġarqin. Hawnhekk insibu diversi postijiet li għandhom ismijiet strambi u marbuta ma' tradizzjonijiet ħelwin. Waħda minnhom hi il-Majjilja, daħla ta' ilma baxx illi dari kienet tiġi frekwentata biss minn nisa u tfal u li kienu jiġu jifriskaw fiha wara l-mixja li għandek biex tinżel hawnhekk. Ġebla kbira fil-baħar tissejjaħ il-Ħmara, filwaqt li d-Dikkina hija erja fejn hemm turġien forma ta' bankijiet, aktarx li din il-kelma ġejja mill-Arbi dokkana li tfisser bankijiet. Issa llum ġej dawn l-inħawi biex induq ftit in-natura li hawn mill-aspett avventurus. L-ewwel ħanibda bil-climbing. Ekku ħammur nixxabbat ftit f'wiet famuż max-xabbata Wiet Babu. Nistħajjilni fi żmien id-dinosaurs għax qed infittex il-dan il-stejf li jixxabbat. U qed nipprova nsegwi. Ara, allura rajt il-passi, qed ngħid imma fejn marru? Għax hawn m'hawnx passaġġ tixxabbat trid minn issa. Pulit dat-taraġġ, railing kull ma jonqsu. Qed inħossi sħana daqt nibdel it-t-shirt. Għandi spere għalhekk bil-backpack. Xi ġmilaw isni qiegħda ġol ġungla qed inħossni. Għedin ara, sibtom, ejja ħammuru nixxabtu. Hello.
Minna n-nifisa diġà physical activity tajba di, Trek sabiħa li tista' tagħmel wit iż-żurrieq, dan huwa wit babu, u ovvjament hemm ħafna iktar treks li wieħed jista' jagħmel mhux forsi daqshekk avventurużi, ħa. Bonġu, fl-aħħar iltqajna. Qed nistennik jien. Eħe. Forsi jistaw jibdew il-grupp. Okay. U ntandem jiena ħanarma ħabel u xtelluk tagħhom. Okay. Ġifieri bella biex nispjegalek. Fuq il-lemin il-ħabel armat bil-left. Okay. Minn fuq. U hekk stajt nagħmilha għax l-irdum tilħaq il-quċċata tiegħu mill-livell ta' triq. Però ġeneralment pereżempju dik in-naħa ma tistax tilħaq il-quċċata. Le. Xi ħadd ikollu jtella l-ħabel. Eżatt. U jiena dak li ħanagħmel Din in-naħa wkoll. Tajjeb. Fidej. fejn hemm il-ħabel. L-idea tal-isports, il-climbing għalaw Malta, kemmu popolari, huwa passatemp, tista' tikkwalifika fih? Mela, il-climbing inse ġej mill-mountaineering, ġej mid-disciplina tal-muntanji. Malta muntanji m'għandniex. Però fil-ħamsinijiet meta kienaw il-forzi Ingliżi, daw f'pajjiżhom kienu jipprattikaw il-mountaineering. Issa, fil-ħamsinijiet mill-mountaineering beda jevolvi il-rock climbing illi kien training għal meta tmur fuq il-muntanja. Ġifieri meta ma tistax tmur il-muntanja, issib irdum żgħir u tittrejnja ħalli meta tmur għal fuq il-muntanja you're keeping in shape. Issa ma' żmien beda jevolvi u ħareġ l-isport tal-climbing bħala disciplina liħ mill-mountaineering. Ġifieri hawn Malta l-isport beda bil-forzi Ingliżi, eventualment isu fit-tmeninijiet kien hemm grupp li minnhom beda l-ewwel klabb jidher li kien il-University Climbing Club. Kien fetħu Simon Holden li huwa l-President tal-klabb tagħna flimkien ma' Andrew Warrington illi issa għandu klabb tiegħu, u Richard Abela u Noel Toledo dawn huma nies illi fit-tmeninijiet kienu l-università, bdew jixxabtu kienu mal-scouts ta' Slima hemmhekk bdew. Kienu jiltaqgħu ma' barranin, speċi dak iż-żmien biex jiġibu l-equipment, kienu jittalbu mant barranin li jiġu isma' beħli xi ħaġa għax ma kienx hawn minn fejn tixtri u rari kienu jisifru. Issa dal-aħħar evolva ħafna l-isport m'għadux daqshekk extreme sport, xorta mill-periklu, però da żmien naħdmu ħafna bil-fixed hardware, kun hemm il-boltijiet fil-blatt u tqabbad fihom. U għaw ħafna lokalitajiet Malta. Ħafna lokalitajiet Malta. U għawdex. U għawdex, naħseb bħalissa għanna ma' 800 triq, nsejħu lek, bl-Inglis jgħidu la climbing route. Il-livell ta' sforz li jirrikjedu jibda minn complete beginners, kważi isa sellun, għaw min jgħidlek di għasandi bżon ħabel għalija, u jibqaw tilajn sa' livell ta' climber professjonali. Issa inti saqsejtni jekk tistax tikkwalifika tipparteċipa fi sports fil-kompetizzjonijiet internazzjonali. Il-climbing fuq il-blat ma tantx għandu sports, ġeneralment ikunu open competitions, tmur tagħmel ġurnata u min jixxabbat l-iktar jirbaħ, mhumiex competitive sport, qed tikkompeti miegħek innifsek ġeneralment. Jiena kemm tjibt, kemm irnexxieli nitla' biċċa blata iktar diffiċli jew iktar ħafifa jew li tirrikjedi għax pereżempju għandek blat li jista' jkun wieqaf at 90 degrees u kull m'għandek fejn iżżomm xfafar irqaq wisa ta' munita. Jew jista' jkollok saqaf ta' għar fejn għandek ħafna ma' fejn iżżomm, kollox ikollok il-kanen niżlin mis-saqaf, l-istalattiti, però jirrikjedu saħħa mod ieħor. Mbagħad għandek l-indoor climbing illi huwa suppost dis-sena kellu jkun l-ewwel darba Olympic sport, imma l-Olympics ma sarux. Ġifieri biex tikkompeti fil-climbing indoor. Sissa u Malta m'għandniex competition grade wall. Qed nisperaw li xi ħadd jgħinna.
forsi nirċivu xi fondi, forsi jaraw li l-interess fl-sport qed jikber. Aħna bħala Malta Climbing Club għandna mal-100 membru fis-sena u mhux kull min jixxabba taw Malta huwa membru tal-klabb, jiġu ħafna barranin għax għandna temp sabiħ fix-xitwa meta Northern Europe u Central Europe jkunu qegħdin imutu bil-bart. Jistgħu jiġu għaw Malta f'Jannar ġurnata xemxija, jixxabtu bit-t-shirt u jinżlu jom għax il-baħar ikun għadu 15 degrees. Mela, sabiħ ħafna. 18 degrees li għalihom huwa temperatura tal-baħar tas-sajf. U jżommu training, ġifieri sport bħala sports tourism rajna kiber ħafna għaw Malta, speċjalment meta nagħmlu promotions, nippromovu l-klabb u inwasslu l-isem. Anka tinnota turnout, per eżempju. Turnout tal-event bħal da, eżatt, għana speċjalment issa li qed norganizzaw darba fix-xahar biss għax ix-xitwa ma nixtras nixxabtu wara x-xogħol, allura n-nies li għadhom qed jibdew ikunu kollha ħerqanin biex jiġu jippruvaw biċċa. jippruvaw il-climbing. Issa, immur niprofa biċċa llum. Iva, mela, għalhekk X'għandi bżonn x'għandu bżonn wieħed li jixtieq jipprova dal-isport? Min irid jipprova l-isport mal-Malta Climbing Club m'għandu bżonn xejn kemm jiġi hawn jimla naqra disclaimer biex aħna jkollna d-dettalji tiegħu, speċi nispjegawlu ftit li dal-isport avolja qed nagħmlu l-almutana ħabba s-sigurtà. Xorta hemm elementi ta' affarijiet li jistgħu jiġru. Mhux hekk. Aħna nagħmlu l-almutana kif qedlek li ma jiġrux daw l-inċidenti, speċjalment meta n-event għal-beginners. Però dejjem wieħed irid jimla. Mhux hekk. Dik il-disclaimer. Il-pija li jrid ikun naqra fiżikament. Trid tkun naqra physically fit, jekk kapaċi titla' ma' sellun. Eħe. Kapaċi titla' ma' blata. Kellna nies ta' abilitajiet differenti, kellna nies ta' peace. Naħseb l-iktar ħaġa li impressjonatni tifla ta' 9 snin illi ma kellix swaba u kienet parti minn grupp ta' tfal minn ċentru Bormla, ħriġnihom biex nagħtuhom esperjenza fil-kampanja u di xxabtet aħjar minn ħuta illi ikbar minna kienu boys ta' 14 u 13 ma rnexxilhomx jitilgħu u bil-Malti ngħidu mesħet l-art bihom għax baqgħet tilha sa fuq, she was so determined, jiġifieri determination iktar milli physical fitness ma taqtax qalbek. Very good. Meta qed tirfet il-blat, immaġina din hija blata. Għandek ponta, mhux hekk. Tiddaħħal ġew. Tiddaħħal il-ponta ta' tfajl. Teraz wchodzisz? Idejk għal-bilanċ biex ma taqax lura u saqajt jagħmlu l-maġġoranza tax-xogħol. L-istess kunċett hawnhekk. U Claudia dejjem ħadd issikka l-ħabel ġifieri jekk xi ħin mela is-swaba l-ponta ta' subajk tinsiex. Mhux is-sakkuna. Tajjeb. Il-ponot, flet. Ta' saqajja? Viva. Feel out. Tajjeb.
Proset, Claire, eh? Bad, so well done. Very good, huh? It's very thrilling. I like the feeling a lot. If you enjoyed watching My Local Travels, then make sure to like, share and subscribe for more.